l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Partit Nazzjonalista qal li jekk xi ħadd tifittex dwar żidiet fil-pensjonijiet fi żmien Gvern Nazzjonalista isib żgur. Permezz tad-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg, il-Partit Nazzjonalista saħaq dan meta mistoqsi jekk kollix il-pensjonijiet aktar mill-kola meta kien fil-poter. L-amment ma jistax ngħidlek biex mhix ħaġa li żomma waħdek, imma jekk tmur tfittex issib żgur. Il-fatti huma li Gvern Nazzjonalista friża l-pensjonijiet għal 25 sena mingħajr żieda u l-istess gvern kien jagħti 2/3 tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja fi kliem ieħor mhux kollha sħiħa għall-pensjonanti. Iżda track record tal-Partit Nazzjonalista fuq il-pensjonijiet, Buttigieg qal li l-affarijiet huma ċari. Kemm il-darba l-PN żied il-pensjonijiet b'aktar mill-kola? Naħseb jekk inti tfittex u tara l-istatistika naħseb hija ċara. Brabta ma dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista fuq il-pensjonijiet, il-Partit Laburista sostna li Gvern Laburista mhux bissu garanzija ta' pensjonijiet, iżda wkoll garanzija ta' pensjonijiet aqwa. Fis-stqarrija wara d-dikjarazzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista saħaq li l-populisti tal-Partit Nazzjonalista qed jirrikorru għal gideb għax m'għandhom ebda sustanza politika lanqas dwar il-pensjonijiet. Il-Partit Laburista kompla jgħid li minflok tkompli tiftaħar b'dak li ġara qabel l-2013, l-Oppożizzjoni għandha tikkundanna d-deċiżjoni tal-Gvern ta' Gonzi PN li ddiskriminat ma' dawk imwielda qabel l-1962 li spiċċaw jieħdu pensjoni inqas u kellu jkun dan il-Gvern bil-baġit għal din is-sena li jibda jirrimedja din is-sitwazzjoni.